L-għaqda estremista Repubblika trid li l-istazzjonijiet politiċi il-One u n-Net jalqu l-bibien. Hija qalet dan mod ċar f'rapport imsejjaħ Democratic Vision 2050, ippubblikat il-ħamis, fejn minbarra li tajt li l-partiti politiċi għandhom jiġu finanzjati mill-Istat, dawn għandhom jalqu darba dejjem l-istazzjonijiet tagħhom. Il-President tal-għaqda Vivian Cremona iddiskrivit il-proposti fid-dokument bħala serji. Bil-ex-Chief of Staff ta' Ostingat Manuel Delija maġemba, Cremona qalet ukoll il-proposti inħolqu wara xhur ta' riċerka. Din mhux l-ewwel darba li estremisti nazzjonalisti ħadmu bil-sinhom barra biex jalqu l-istazzjonijiet tal-One. Fil-fatt, l-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil, li wkoll jieħu sehem fl-attivitajiet tal-istess Repubblika, kien anke qal li l-One u n-Net għandhom jalqu. Hija tajba din is-sistema li l-partiti kollhom il-medja tagħhom fil-fema tiegħi f'pajjiżna ma ħadmitx. Fl-istess ċriki nazzjonalisti hemm ukoll diverġenzi fuq dan, inkluż mill-grupp parlamentari, bħal Mario De Marco li suġġerixxa li n-Net jinbieħ flimkien mad-Dar Ċentrali biex tissolva l-problema enormi tad-dejn. Fl-aħħar snin, Chris Pereġin li kien inħatar bħala strateġista ta' Bernard Grech pakkett finanzjarju qawwi kien ukoll fetaħ kawża kostituzzjonali biex l-istazzjonijiet politiċi jingħalqu u kien saħansitra għamel kampanja ta' ġbir ta' fondi għal dan il-għan.